Sally kienet ilha f'relazzjoni ma' Tyrone għal dawn l-aħħar 5 snin. Bħalma jiġri dejjem il-bidu kien tassew sabiħ, u Sally ħasbet li fl-aħħar kienet iltaqat ma' dik il-persuna li tista' tqatta' ħajjitha magħha. Iżda din l-aħħar sena kienet qed tħossha differenti għax il-fjamma tal-imħabba li kellha għal Tyrone bdiet tintefa' ftit ftit. Wara ħafna ħsibijiet iddeċidiet li tiftaħ qalbha ma' ħabiba tagħha biex forsi ttieha parir fuq is-sitwazzjoni tagħha. Taġġilx li kieku minnek naħsibha sew qaltilha mill-ewwel Elsie. Ilni ħafna naħsibha Elsie imma bqajt fejn kont. Qed nipprova nkun viċin tiegħu imma xi ħaġa qed iżżommni lura. Għajt il-verità jaqgħu hemm xi ħadd. Sally ma tkellmitx u minflok baxxiet rasaq lura Elsie ħadet ir-risposta mill-ewwel. Ismani Sally, jekk m'intx aktar komda miegħu aħjar taqbad u tgħidlu milli tkompli titmejjel bih. Tyrone ġuvni sew ma jixraqlux hekk żgur. Naf imma naħliflek li qatt ma qlibtilu. Iltqajt ma' xi ħadd fuq ix-xogħol u qed inħossni ninġibed lejh, imma fl-istess ħin ma rridx naġġel għax ma rridx nitlef kollox. Ma jistax ikollok kollox fil-ħajja, trid tażel imma kieku minnek naħsibha sew, ma Tyrone taf li għandek futur, ma liħor għadu wisq kmieni biex tkun taf. Sally ma weġbitx lura għax kienet taf li Elsie għandha raġun. Il-ġimgħat komplew għaddejjin u Sally baqgħet ma ħadiġ deċiżjoni. Ir-relazzjoni mal-ġuvni l-ġdid kompli ddieħla aktar il-ġewwa. Issa kienu anka jibatu messaġġi lil xulxin u darba fost l-oħrajn għalila biex jiltaqgħu u mingħajr ma ħasbita darbtejn aċċettat. Edwin, il-ġuvni li ltaqat miegħu kien jaf li hija qrusa iżda ma qatx lura biex jipprova jbusa u jkomplit miegħu. Kif kienet sejra lura d-dar ħassita verament ħażin li kienet ittradiet lill-arus tagħha. Dak il-lejl ma setax torqod. Moħħa beda jgħidilha biex ma tkomplix tagħmel ħmerijiet imma qalba bdiet tiġbida lejn Edwin u ma kintix lesta li tieqaf taraħ. Filgħodu kienet deċiża li tgħid lil Tyrone biex iwaqfu r-relazzjoni għax ma kienitx qiegħda tħossha l-istess. Ċemplitlu biex jiltaqgħu ftehmu biex fil-għaxija joħorġu ftit. Fil-għaxija wasalu Sally kienet għadha mhux żgura minn din id-deċiżjoni imma ħasset li dik kienet l-aħjar soluzzjoni għax ma riditx tkompli tgħix f'gidba. Ommi, illum kellha l-vista l-isptar u tawa l-aħbar li għandha kanċer. Sally ma felħitx twieġbu lura, żgur ma stennitx aħbar bħal dik. Għadda ftit tal-ħin u komplew mexxin fuq ir-ramel, imbagħad ftakret f'dak li qalilha ftit qabel. U xrid tgħidli aktar? Qed li kont se tgħidli xi ħaġa importanti. Xejn imbagħad nadilek darb'oħra. Ejja għidli tajr taf kemm imbagħti bil-kurżità. Żgur, mela. Xtaqtu li jkun mument aħjar imma ħanajdlek la trid tkun taf. Niżel arkub tejh, ħareġ kaxxa mill-but u kif fetaħha ħareġ xurkett. Irridek tkun marti Sally, tiżżewwiġni. Sally baqgħet tħares lejh imbelħa, ma felħitx twieġbu lura, minflok ħarbitilha dema li ċċarċet tal fuq ħaddejha. Kif raħa tħares ċas fil-vojt, Tyrone staqsija, Selħa tħallini hawn nisfel nistenna. Għalilha bitbissima, Sally nġibdet lura u nfaqgħet tibki. Tyrone baqa' jħares lejha mbagħad qam u resaq viċin tagħha. Xi ġralek għid? Qatt ma mmaġinajt li se ġġib ruħek hekk. Aħfir li Tyr imma ma nistax ngħidlek iva. Wiċċ Tyrone is-serja, ma tridx tiżżewwiġni. Sally ħadet nifs fil-font imbagħad resqet viċin tiegħu determinata li tgħidlu kollox. Ma rridx inkompli ngħix f'gidba u aktar minn hekk ma rridx inweġġek għax naf kemm tħobbni. Tyrone ma weġibx imma ħallija tkompli. Illum rid li niltaqgħu biex ngħidlek kif kont qed inħossni f'dawn l-aħħar xhur. Qed forsi nieqfu għal ftit ħanara kif inħossni għax bħalissa ninsab vera mħawda. Tyrone ma setax jemmen dak kollu li kien qed jisma'. Beda jipprova jifhem dak li beda jiġri madwaru imma ma setax. Hemm xi ħadd ieħor, għajdli l-verità. Hemm xi ħadd imma mhux kif qed taħseb tġieli ħriġ miegħu. Sally infaqet tibki u għalhekk Tyrone ħadd weġiba waħdu, ħass li fi ftit ħin ħajtu kienet inbidlet kompletament. L-ewwel bl-aħbar tommu u issa din ta' Sally. Kien ċert li din kienet it-tfajla ta' ħajtu biex issa sar jaf li tradietu. Staqsija l-aħħar mistoqsija. U inti trid li jew lilu, ma nafx Tyr qed inħossni mħawda hemm minni, qaltlu iju tibki. Middera d-deċiżjoni tiegħek ilek li għamilta, kont jien li m'għandu ngħid b'xejn, u kif għalek beda miexi. Sally baqgħet tibki waħida fiskiet. Kien għadda xahar u Tyrone beda qisu jaċċetta l-fatt li Sally m'għadix aktar tiegħu. Beda joħroġ ftit lawn u lem iżda dik it-bissima li darba kellu kienet għadha ma ġietx lura. Min-naħa l-oħra Sally kienet diġà daħlet f'relazzjoni ma' Edwin u ftit reġgħet bdiet ħossa tajba. Iżda dan Edwin xejn ma kien bħal Tyrone għax eluq it-tliet xhur li għalqu flimkien refa' jdejh fuqha għall-ewwel darba. Sally ma riditx temmen li dak kien l-istess Edwin ta' ftit xhur ilu. Kienet deċiża li twaqqaf ir-relazzjoni imma mbagħad ħafritlu. Issa kienu għaddew sentejn,
Darba fost l-oħrajn Sally kienet mixja fejn il-baħar tiftakar fil-memorji tal-passat u f'ħin bla waqt baqgħet tħares ċas. Qudiema ftit il-bot kien hemm Tyrone fuq ir-ramel bil-qiegħda waħdu. Mingħajr ma ħasbita darbtejn ħaffet il-pass u marret kelmu. Tyrone kien sorpriż għax kien ilu ħafna ma jaraha. Ara Sally, kif int? Ma nistax ngħid li int tajba imma għaddejjin, u int mhux ħażin. Kien hemm pawża imma Sally ridet kompli tkellmu. Kif kienet baqgħet il-mamm? Il-mamm mietet sena ilu. Jiddispjaċini ħafna, dik il-ħajja. Dak il-ħin Sally baxxiet rasa lejn l-art u waqala nuċċali. Tyrone seta' jinduna bi blekajn li kellha madwar għajnejha u bla marit inħasat. Hemm x'għandek? Sally ma risponditx. Minflok ħarġet il dema. Dan l-istess wieħed li tlaqt lili għalih, għadek ma tafx kemm inħossni ddispjaċuta fuq hekk Tyr. Edwin qatt ma ħabni mhux bħalek, ma nafx kif qatt ma rajta din il-ħaġa. X'għadek tagħmel miegħu mela? Lili ma domx taħsibha wis biex tlaqtni avolja kont inħobbok. Edwin raġel vendikattiv, ma nistax naqbad u nitilqu għax nispiċċar. Hu ħsieb tiegħek innifsek Sally qabel ikun tard wisq. Nimmissjak ħafna Tyr, timmissjani int, iżda hekk kif kien se jwieġeb tfajla oħra waslet ħdejhom u biset lil Tyrone fuq xuftejh. Skużani qalbi domt imma l-pap dan ftit ma ġie għalija. Ma jimpurtax pupa laqwa li ma ġralek xejn. It-tfajla ħarset lejn Sally imbagħad lejn Tyrone biex tipprova tifhem min kien hemm qudiema. Sally kienet pronta tkellmet hi. Sally, ħabiba antika ta' Tyrone. Ħadd gost li rajtek issa ħanħallikom tkomplu fil-kwiet. U kif qaletek bdiet mixja b'qalba maqsuma, taf li dak kollu li xi darba kellha kienet tilfitu għal dejjem.